U fl-ħarnet, imwaqfu uffiċjalment l-Aġenzija Nazzjonali kontra doping bil-funzjoni ulenija li tiġilet l-użu ta' sostanzi proibiti fl-sport. L-Aġenzija li setkun marufa bħala nado faslet lista ta' atleti tal livell nazzjonali u internazzjonali li jistaw jintalbu jisottometu ruhom għal test ta' doping. Il-nado se setaw seta' koll ta' testijiet għall-arrida fuq kwalunkwe atleta waqt kompetizjoni. Il-kampjoni jend barra minn Malta biex iġu eżaminati laboratorju akkreditat ma l-Aġenzija Dinija kontra il-Doping il-wada. L-Aġenzija Maltija natat l-inkarigu li t program t-edukazzjoni dwar il-doping u l-effetti negativi ta' dawn il-sustanzi fuq l-atleti. fl inaugurazzjoni tal-Aġenzija, il-Segretario Parlamentari Clyde Puli kwota ċifri tal-Kumitat Olimpiku Internazjonali li juru li fuq sena il-percentax ta' atleti li użaw ċertu stimulanti proibiti zdit minn ħamsa.